Is-sena li għaddiet il-Partit Laburista infoka l-kampanja elettorali tiegħu madwar l-islogan Malta tagħna l-koll. Iżda dan is-slogan l-akbar wiegħda tal-Partit Laburista qabel ingħata l-fiduċja tal-poplu Malti u Awċi. Fl-ebda ħin ma saret referenza għalih fl-ewwel rally tal-Partit Laburista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li sar fil-Birgu. Darba biss Muscat għamel referenza għal frażi Malta tagħna l-koll. Irridu inkomplu naħdmu biex il-viżjoni tagħna ta' Malta tagħna l-koll tkompli ssir realtà. Il-kelma meritokrazija ma semmit fl-ebda ħin, iżda Muscat xorta għamel referenza għal fatt li wieħed jieħu dak li ħaqqu kif kien wieħed is-sena li għaddiet. Ħadd ma joqgħod jistaqsi lil min jaf missieru jew ommu, imma dik it-tifla, dak it-tifel ikollhom l-aqwa ċans għal suċċess f'ħajjithom. Qegħdin naraw ukoll illi kulħadd jieħu dak illi ħaqqu f'pajjiżna. Muscat għal dan il-kliem fil-preżenza tal-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Cyrus Engerer li jirċievi paga ta' konsulent minn żewġ ministeri. Fil-preżenza ta' kandidata oħra l-istess elezzjoni Mirjam Dalli li qed tirċievi salarju ta' 40,000 euro għal konsulenza tagħha fil-Ministeru ta' Konrad Mizzi. Fl-istess sena li ddeċida li jieħu 70,000 euro tal-li jikri l-karozza tiegħu lilu nnifsu u fl-istess sena li deputat Laburista Silvio Xkembri inħatar konsulent fil-Ministeru ta' Chris Cardona b'total ta' dħul ta' 65,000 euro fis-sena, Muscat qal li u l-kollegi tiegħu fil-Partit Laburista mhux qegħdin hemm għall-flus. U aħna hawnhekk mhux qegħdin għall-flus, aħna qegħdin hawnhekk biex inservu lilkom. Il-mara ta' Konrad Mizzi ma kienx preżenti għar-rally fil-Birgu għaliex tinsab l-Asja tirċievi paga ta' 13,000 euro fix-xahar. Il-ħabiba ta' Mart il-Prim Ministru Michel Buttigieg ma kienx lanqas preżenti fil-Birgu għaliex tinsab New York l-Istati Uniti tirċievi paga ta' 60,000 euro fis-sena. Fil-bidu ta' diskors tiegħu kif kien spiss jagħmel is-sena li għaddiet, Muscat ta' ħarsa lejn il-mexxejja passati ta' pajjiżna, Michel Anton Vassalli, Manuel Demek, George Borch-Olivier u l-Perit Dom Mintoff. Bl-importanza li ta' l-punt prinċipali illi l-Maltin u l-Awċin kellhom id-dritt tal-libertà tal-espressjoni, kellhom id-dritt illi jażlu huma ma' min iżommu mingħajr ma ħadd ma jindaħlilhom. Muscat sab il-ħin biex jattakka wkoll lill-Partit Nazzjonalista. Għaliex jekk itħares band oħra ma ssibx alternattiva. Sena wara li rebaħ elezzjoni ġenerali b'vantaġġ ta' 36,000 vot, elezzjoni li ġiet wara kampanja sħiħa jgħid li l-Partit Laburista huwa l-underdog. Fl-ewwel attività għal din il-kampanja elettorali, Muscat reġa' semma il-kelma underdog. Dawn huma elezzjonijiet diffiċli għalina. Huma elezzjonijiet kienu xatt għal dejjem hekk sejjer, veru dejjem hekk sejjer imma dik hija l-verità. Dawn huma elezzjonijiet għattela għal Partit Laburista biex inkunu l-ewwel gvern f'pajjiżna li jġib maġġoranza ta' voti fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Għall-ewwel darba wara ħafna snin il-partitarji tal-Partit Laburista ħassew in-nuqqas ta' Reat Zoppardi li s-soltu janima attivitajiet bħal dawn. Ftit wara l-elezzjoni Zoppardi nħatar bħala ambaxxatur għal Malta fil-Belġju.